Sa ftit sigħat qabel il-vot finali dwar l-introduzzjoni tal-ifriżar tal-embrjuni, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn baqa' jinsisti li m'għandux għalfejn jagħti widen lis-soċjetà ċivili peress li skontu diġà konsulta. Dan minkejja li laqdiet ftit sigħat biss qabel it-teħid tal-vot dwar din il-liġi baqgħu jisħqu li t-talbiet li huma resqu quddiem il-President nhar il-Ħadd baqgħu injorati. Imma minkejja dak kollu li qed jgħidu laqdiet favur il-ħajja, Fearn baqa' jinsisti ma' Net News li l-konsultazzjoni saret diġà. Intqajna kemm il-darba ma' dawn laqdiet kollha kellhom opportunità li jitkellmu anke waqt l-istadju ta' kumitat, titkellmu waqt l-istadju ta' kumitat, nista' ngħid li tkellmu fuq prattikament kull klawżola. Dawn il-kummenti Fearn għamilhom 3 ijiem biss wara laqam anqla tal-Kumitat tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi tal-Liġi, fejn laqdiet li kienu qed iresqu t-talbiet tagħhom ġew kontinwament interrotti waqt il-preżentazzjoni professjonali tagħhom u l-Ministru saħansitra nstema' jlissan il-kliem tgħidux ħmerijiet. Ma stenna, ma don't worry, okay. Napprezza. Jimporta memx, jimporta. Onorevoli Gref, Onorevoli Fearn, jekk joġobkom, Sinjuri Membri. Jekk inkomplu naħseb aħjar. Ħoddu paċenzja bi. L-interruzzjonijiet min-naħa tal-Ministru Fearn f'dak li suppost kien proċess ta' konsultazzjoni waslu biex koalizzjoni ta' qdiet favur il-ħajja ħassew il-bżonn li jmorru għand il-President b'setta proposti f'forma ta' mistoqsijiet relatati ma' dawn l-emendi. Minkejja li l-President għaddiet il-proposti tal-qdiet lil Fearn, jidher però li ma nbidel xejn f'dak li qed jiġi propost mill-Gvern wara l-preżentazzjoni ta' dawn is-suġġerimenti. Tantu hekk li l-Fondazzjoni Life Network ftit sigħat qabel il-vot finali bagħtet ittra lill-Gvern indirizzata lil Chris Fearn biex tgħidlu li l-introduzzjoni tal-ifriżar tal-embrjuni tmur kontra l-Kostituzzjoni.